nien ġabru in sara blagbar ferħu ħeġġa amoru imoru sa Betlehem. Emmi ben Allah farna rawhim wiled nien ixteħu fl-arbil-ima nien ixteħu fl-arbil-ima nien ixteħu fl-arbil-ima Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tal-familja Ċefaj u Magro. Jew tinarfu n-nuqqasijiet tagħna, imma fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla lejna. Nitolbuh maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla bit-twelid ta' ibnek il-waħdini, inti tajt bidu għal mejl tiegħek tal-aġeb biex isseħħ il-fidwa tal-poplu tiegħek. Wettaq fil-fidi fina għaddejja tiegħek u ibqa' mexxina int sa ma naslu biex niksbu il-premju tal-glorja li inti wetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, l-aħbar li smajtu sa mill-bidu hija din li nħobbu lil xulxin, mhux bħal Kajjin li kien mill-ħażin u qatel lil ħuh. U għaliex qatlu? Għax emilu kien ħażin u dak ta' ħuh kien tajjeb. Ħuti, tistaġbux jekk id-dinja tobodkom, nafu li għaddejna mill-mewt għall-ħajja. Dan nafuh għax inħobbu lil ħutna. Min ma jħobbx jinsab fil-mewt. Kull min jobot lil ħuh hu qattil. U intom tafu li jabda qattil ma għandu fih il-ħajja ta' dejjem. B'dan naslu biex narfu x'inhi l-imħabba li Ġesu Kristu ta' ħajtu għalina. Aħna wkoll mela għandna nagħtu ħajjitna għall-aħwa. Mela jekk wieħed għandu biex jgħix fid-dinja u jara l-ħuħ fil-bżonn u jagħlaq qalbu għalih, kif tista' l-imħabba ta' Alla tagħammar fih? U liedi, ma nħobbux bil-kliem u tpaċpiċ imma bl-email u bis-sewwa. Minn dan naslu li narfu li aħna fil-verità u quddiem Alla nserħu l-kuxjenza tagħna. Jekk il-kuxjenza ċċanfarna għax Alla hu aqwa mill-kuxjenza tagħna u hu jaf kollox. Eżiż, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċċanfarniex, aħna qalbna qawwija quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Għajtu bil-ferħ lil-mulej. Għajtu bil-ferħ lil-mulej nies kollha tal-art. Aqdu bil-ferħ lil-mulej. Idħlu quddiemu bana ferrieħi. Għajtu. Kunu għafu li Jaħwe hu Alla u ħalaqna u aħna tiegħu, aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għajtu bil-ferħ lil-mulej. Idħlu bana ta' ħajr mill-bibien tiegħu bit-tifħir fil-ptieħi tat-tempju tiegħu, roddulu ħajr u birku ismu.
għajtu bil-ferħ lill-mulej. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-mulej. Jum għaddis feċ għalina, ejjew ġnus imu lill-mulej, illum dawl kbir niżel fuq l-art. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu ddeċida li jitlaq lejn il-Galilea. Sab lil Filippu u qallu: ejja warajja. Filippu kien minn Betzajda, il-belt ta' Indrij u Pietru. Filippu sab lil Nataniel u qallu: sibna lil dak li fuqu kitbu Mosè fil-liġi u l-profeti fil-kotba tagħhom. Ġesu minn Nazaret, bin Ġuseppi. Qallu Nataniel: x'tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nazaret? Filippu wieġbu: ejja u wara. Meta Ġesu ra lil Nataniel riesaq lejh, qal għalih: ara, dan tassew wieħed minn Iżrael li jixraqlu dan l-isem ma hemm ebda għerq fih. Nataniel istaqsih: kif sir tafni? U Ġesu wieġbu: rajtek taħt is-siġra tat-tejn qabel ma sejjaħlek Filippu. Qallu Nataniel: Rabbi, int li ben ta' Alla, int is-Sultan ta' Iżrael. Ġesu wieġbu: qiegħed temmen għax għedlek rajtek taħt is-siġra tat-tin? Għad tara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu: tassew ngħidilkom, għad taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla tilejn u niżlejn fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Kif sir tafni mulej? Il-mistoqsija ta' Nataniel. Rajtek taħt is-siġra tat-tejn qabel ma qallek bija Filippu. U x'kien jagħmel taħt is-siġra tat-tin? Jistrieħ, rieqet. Għal poplu ludi jeżjes, is-siġra tat-tin hija simbolu tal-benna tal-kelma ta' Alla. Infatti anke ir-rabbini spiss kienu joqogħdu taħt is-siġra tat-tin jimmeditaw partijiet mill-kelmiet tal-profeti biex jħejju ruhom għaliex qegħdin jistennew il-miġja tal-Messija. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li propju aħna wkoll ikollna dan is-sentiment fina. Fejn aħna insibu momenti fejn naqbdu f'idejna il-kelma ta' Alla u nidħlu permezz tagħha fid-dialogu ma' dak Alla. Kif tafni mulej? Xi trid tgħidli mulej? Xi tridni nagħmel mulej? Urini mħabbtek mulej. Għal dawn il-mistoqsijiet kollha insibu r-risposta iva jekk aħna jkollna l-kuraġġ biex nieħdu f'idejna il-kelma ta' Alla. Kif ħaditha Eżjes u inkarnata u tagħta l-ħajja u waslet ilna fostna il-Verġni Mbierka. Propju illum fi ftit momenti oħra hekk kif tispiċċa din il-quddiesa fid-disa jibdew il-funerali ġewwa l-Vatikan tal-Papa Benedetto.
Il-kummenti kulħadd qed ifaħru qed jgħid kien teologu kbir. U xi tfisser tkun teologu kbir? Mhuwiex sempliċement li tkun taf ħafna jkollok ħafna erf, imma li tkun bniedem kapaċi titkellem dwar Alla. Imma biex titkellem dwar Alla trid qabel kollox titkellem ma' Alla. Ejjew nitolbuh il dan il-Papa biex jenna nitolbu nitkellmu ma' Alla, jenna nidħlu fid-dialogu miegħu. Aħna hawnhekk f'dan is-santwarju nistgħu niftaħru tas-sew li l-Papa Benedittu tagħna rigal mill-isbaħ. Mhuwiex tant il-warda tad-deb. Jien hawnhekk meta jiġu u jistaqsu fejn hi l-warda li ta' dik li hemm mal-kwadru, inħobb inwieġeb u ngħidilhom iva dik, imma il-Papa aktar minn dik il-warda tagħna xi ħaġa, għallimna xi ħaġa u jixtieq li nagħmlu xi ħaġa u tafu x'inhi? Meta hu stess qalilna sejħula u jitolbuha sultana tal-familja. U kerru raġun jitlob minna dan. Il-Papa qed jgħidilna għarfuha bħala s-sultana tal-familja u iftħu id-djar tal-familji tagħkom. Għax fejn tidħol Marija, Marija qatt ma tidħol weħida. Marija twassal lil Kristu. Kemm għandna bżonn eżjes li fil-familji tagħna inkunu kapaċi inwaqfu l-ħin, nieħdu l-Bibja f'idejna, il-kelma ta' Alla u nitkellmu ma' Alla. Ħalli jkun Alla bil-kelma tiegħu, dik il-kelma li Marija inkarnat f'ġufa tgħin il-familji tagħna jinkarnawha fil-qalba tal-familji tagħhom. Għax il-kelma ta' Alla eżjes hija l-kelma li ddawwal u tagħti il-paċi tal-qalb. Fiduċju sejf l-imħabba ta' Alla, ejjew nitolbu l-mulej u ngħidulu dawwalna mulej bil-kelma tiegħek, dawwalna mulej bil-kelma tiegħek. Għall-insara kollha biex tassew iħossu l-bżonn li jieqfu u jieħdu f'idejhom il-kelma ta' Alla biex jarfu int xi trid minnhom kif għarfet il-Verġni imbierka. Nitolbu dawwalna mulej bil-kelma tiegħek. Nitolbuk mulej għaż-żgħażagħ tagħna sabiex huma wkoll bħal Filippu, bħal Nataniel, fuq l-eżempju tal-Verġni imbierka jarfu jilqgħu is-sejħa li inti tagħmlilhom u jwieġbu b'ġenerożità. Nitolbu għall-familji kollha tagħna, għall-morda tagħna, għall-immigranti tagħna biex isibu id-dawl u d-direzzjoni tal-ħajja tagħhom fil-kelma tiegħek. Nitolbu. Ngħidu flimkien hekk intom ngħidu warajja fi-skiet ta' qalbkom din it-talba għal qdussija tiegħu il-Papa Emeritu Benedittu XVI. Ejjew aħna wkoll minn dan is-santwarju nofruh lill-Missier Etern biex idaħlu fil-glorja tas-sema. O Missier Raj Etern, għati widen għat talbiet tal-poplu tiegħek, għal qaddej tiegħek Benedittu li mexxa il-Knisja bl-imħabba. Fil-ħnina tiegħek lilu u lill-merħla li inti kont fdajtlu wassalhom għal premju li jwejjed lill-qaddejja fidili tiegħek. Għamel li ju fedalment amministra l-misteri tal-maħfra u l-imħabba tiegħek fuq dil-art jitenna miegħek għal dejjem fis-sema.
fil-erf u fl-imħabba tiegħek. Inta għamilt minn dan il-qaddej tiegħek għalli tal-Knisja kollha tiegħek. U wettaq il-ħidma ta' Kristu fuq l-art. Ħajjilqgħu ibnek fil-glorja ta' dejjem. Ħalli lil dan il-qaddej tiegħek li inti ħtart bħala l-qassejs il-kbir tal-merħla tiegħek jingħat issa fost il-qaddisejn fil-ħajja tas-saltna tiegħek. Għati lill-qaddej tiegħek il-premju tal-għena ta' dejjem u bil-ħlina tiegħek iksbilna id-don tal-ħajja u tal-imħabba tiegħek. Lil dan il-qaddej tiegħek fidi u tama nafdawh fil-ħniena tiegħek, fil-familja tal-bnedmin li huwa kien strument tal-paċi u l-imħabba tiegħek. Ħajjitenna issa f'dawk id-doni għal dejjem mal-qaddisin tiegħek. Amen. Madonna Tepinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Firesh mal-widin lehelan ġlidas mewid an jahel waran ta' feħer edat fawar al-plolin gloria in excelsis Deo gloria in excelsis Deo. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej dawn l-offerti tagħna li bijhom nagħmlu miegħek bidla glorjuża, għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Bih idda qudiemna l-emil tal-aġeb tal-fidwa tagħna, għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem u bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna isseħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol,
għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fl-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magro. Ilqa' fiħdanek mulej il-Papa Benedettu. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċjusi fl-imħabba tal-missier, aħna li aħna għaċċanin għall-imħabba tiegħu bħalma kien Natanjel jistenna il-miġja tiegħu. Jew nitolbu biex is-saltna ta' Alla li hija saltna ta' mħabba, saltna ta' maħfra, isseħħ fostna u fina. U għalhekk ngħidu, missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda kelma waħda, ruħitkom fejn.
Ġakin wasal iż-żmien li jitwettqu l-wedid u kulħadd kien jistenna il-jum tal-milied. Alla wiegħed fedejn li ser jisħaq bl-arqum meta dam ġewwa l-Eden tebbana bidnub. Noel, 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 twilet ir-Re ta' Izrael. Bħal Iżak kien offru das Giuseppi mibju, bħal Mose mill-eżilju ġi salva kull ruħ. U Danieli b'ferkmin kien ħabrilna il-jum. Iżajja imnissel min David ikun. Noel, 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 twilet ir-Re ta' Izrael. Kristu twilet biex jaqat il-ġnus mifrudin, iħabbibhom ma' Alla jamilhom ħelin. Glorja l-Alla kull ħin, paċi fl-art lil-bnedmin. Ma' Marija u Giuseppi mal-ħbib qaddisin. Noel, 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 twilet ir-Re ta' Izrael. Jehudi ngħodu ftejt fiskiet u bħal Nataniele nixxenqu għal miġja tal-mulej. Maħna fortunati għaliex il-mulej ġie u jnaqat magħna. Jew nitolbuh biex imexxina bil-kelma tiegħu ħalli aħna nafu nagħmlu użu minn dak li jew jgħidilna. Fiskiet nirringrazzjawh. Nitolbu. Għatina nitolbu Alla li tista' kollox, li ħajjitna titwettaq dejjem iżjed
bis-saħħa tal-misteri qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristu siedna. Kejjew ngħidu flimkien dawn it-tlet avamarijiet li l-Madonna ta' Pinu stess talbitna ngħidu permezz ta' Karmni Grima. U magħha nżidu dik it-talba li talabna ngħidu kuljum il-Papa Benedittu. Nofru anke dawn it-tlet avamarijiet biex il-Verġni Marija tkun li twasslu ħdejn ir-raj divin li tiegħu il-Papa Benedittu kien tassew għaddej fidil. U għalhekk ngħidu: Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ninni la tibki xizjet, ninni Ġesu bambin. Ħalli nal-biki, għaxaħna nidimmin. Ejjew, ja anġli mis-sema mija mija, taraw lil-min ħalaqkom bambin ġewwa l-fisqija. Ninni la tibki xizjed, ninni Ġesu bambin.